Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Joseph, Ines Kawki u Frank Xwireb. Il-Quddisa illum l-erba li sejrin namlu hija tal-Verġni Mqazza Marija, saħħa tal-morda. Dan qed nagħmluh biex nitolbu għal morda kollha ta' pajjiżna, partikolarment dawk li huma milquta minn din il-pandemija, kif ukoll b'ringrazzjament biex anke l-Madonna tkompli tgħin dik it-tarbija li l-bieraħ tlabna għalija hawnhekk. Ir-rapporti li għandna hija li l-operazzjoni irnexxiet, kienet suċċess, kif ukoll anke l-bieraħ ġie rrapportat li anke fejqan ta' tarbija oħra ta' ftitxu. U għalhekk ejjew inkomplu impoġġu il dawn ħutna u l-familji tagħhom u dawk li jduru bihom taħt il-mant ta' Omna Marija. Ejjew għalhekk ħuti narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra għal ħtijitna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamel mulej Alla tagħna li nkunu dejjem qawwijin u sħaħ fir-ruħ u l-ġisem u li bit-talb glorjuż tal-Verġni Mqazza Marija ninħelsu mid-dwejjaq ta' issa u niksbu ilena ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra lil-Lud, ħuti, Melkisedek Sultan ta' Salem u Qassis ta' Alla l-Oli. Xin Abraham kien ġej lura mix-xeba li kien ta' l-Islaten ħareġ jiltaqa' miegħu u birku. Lilu mbagħad Abraham taħ sem minn kollox bħala Għexur. Isem Melkisedek ifisser l-ewwel net Sultan tal-Ġustizzja, imbagħad Sultan ta' Salem, jiġifieri Sultan ta' Slim. U jidher bla missier, bla bla nisel, qisu la għandu bidu u lanqas tmiem ta' ħajtu, imma biex ikun jiġbaħ lill-liben ta' Alla jibqa' qassis għal dejjem. Dan jidher wisq aktar ċar fil-każ li l-qassis ieħor li jiġi ikun jiġbaħ lil Melkisedek u li sar qassis mhux bliġi tan-nisel tal-ġisem imma bil-qawwa ta' ħajja li ma tintemx. Għax għalih tixet l-Iskrittura, int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Il-kelma tal-mulej. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Inti qassis għal dejjem. Il-kelma tal-mulej lil Sidi oqgħod fuq l-eminti sa ma nqiegħed l-dewwa tiegħek mirfes taħt riġlek. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ix-xettru tal-qawwa tiegħek jibgħat il-mulej minn Sijon aħkem f'nofs l-dewwa tiegħek. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Tiegħek is-seta sa minn twelidek fuq l-għoljiet imqazza sa minn qabel is-sebħ bħal nida jien nissiltek. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ħalef il-mulej u ma jisobx bih. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Alleluja, alleluja. Ġesu xandar l-Evanġelju tas-Saltna u fejja kull xorta ta' Mart u djufija fost il-poplu. Alleluja.
Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu daħal fis-sinagoga u kien hemm raġel li kellu qiegħdu nixfa. U għadu jassulu jekk ifejqux f'jum is-sibt biex ikollhom fuqiex jixluh. Imma hu qal lir-raġel li kellu qiegħdu nixfa, ejja fin-nofs. Imbagħad staqsa lilhom, x'jiswa li tagħmel nhar ta' sibt, ġid jew deni, issalva ħajja jew toqtolha. Iżda huma baqgħu siekta u xeħed ħarsa qalila madwarhom fuqhom imnikket għall-aħħar minħabba l-ebusija ta' qalbhom u qal lir-raġel, mitt idek. Dak medda u idu reġgħet ġiet f'saħħitha. U l-Fariżej ħarġu minnu fih u bdew jiftehmu mal-Irdjani kontra tiegħu kif jeqerduh. Il-kelma tal-mulej. Il-kelma li għadna kemm smajna eżies hija l-kelma tal-mulej lili u lilek dalgħodu. U l-mulej qed jerġa' jagħmel l-istess mistoqsija li jagħmel lill-Fariżej. X'jiswa li tagħmel nhar ta' sibt, ġid jew deni? X'jiswa fil-ħajja tiegħi? Li naħseb f'ħadd ieħor jew naħseb għalija? Niżra il-ġid, nagħmel il-ġid jew id-deni? Insalva ħajja jew noqtolha? U anke l-kelma insalva ħajja jew noqtolha, toqtol ma jfissirx tneħħi l-ħajja ta' bniedem. Imma kif iħobb jgħid ħafna drabi u jirrepeti spiss il-Papa Franġisku, jgħid ħafna drabi aħna noqtlu lil xulxejn bil-sienna. Kemm forsi weġġajna lil xulxejn? Kemm forsi parlajna wieħed fuq l-ieħor minn wara dar ħadd ieħor? Il-mulej Ġesu dalgħodu hekk qiegħed jistedinna biex nagħmlu dan l-eżami tal-kuxjenza. Jien fil-ħajja tiegħi kif qed ngħixha? Qed ngħixha nħares lejja nnifsi jew lejn ħadd ieħor u lil ħadd ieħor inħares lejh bħala il-mezz li jien nista' nagħmel il-ġid. Jew għalhekk f'din il-qudiesa nitolbu din il-grazzja li għajnejna jew aktar mill-għajnejna qalbna tkun tixbaħ lill-qalb tal-mulej Ġesu li dejjem lest u jara biex ifejjaq il-weġgħat ta' kull bniedem. Infatti interessanti li hawnhekk San Mark jikteb dik il-frażi dwar dak li ħass Ġesu u jgħid xeħed fuqhom ħarsa qalila imnikket għall-aħħar minħabba mhux għax memnuħx, minħabba l-ebusija ta' qalbu. Għax min iwebbes qalbu ma jkun lest qatt li jagħmel il-ġid. Jew nitolbu hekk il-mulej biex aħna wkoll nkunu nies segwaċi tiegħu, nies ta' qalb tajba, ta' qalb tal-laħam u mhux qalb tal-ġebel kif jgħid ukoll il-profeta Ġeremija. Jew fiduċjusi fl-imħabba tagħna lejn Alla, il-Missier aħna wkoll irresqulu it-talbiet tagħna u nsellmulu dalgħodu u nsejħulu verament bħal dak li hu Alla li jagħti il-ħajja ismana, Alla
li tagħti il-ħajja ismana. Sabiex l-insara mifrudin minn xulxin iduru lejn Kristu l-uniku li jista' jfejja il-ġrieħi u l-firdiet ta' bejniethom nitolbu Alla li tagħti il-ħajja ismana. Sabiex in-nisa li qed iġorru ġewwa fihom il-bidu ta' ħajja ġdida jsibu fl-istat l-għajnuna kollha li jeħtieġu biex iwassluha sal-aħħar nitolbu Alla li tagħti il-ħajja ismana. Sabiex il-persuni b'diżabilità u morda jsibu fis-solidarjetà tagħhom bnedmin oħra li juruhom l-imħabba ta' Alla nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija kompli mulej jixħet il-barkiet tiegħek fuq il-familji kollha tagħna, fuq il-morda u fuq daw kollha li jduru bihom nitolbu. Nitolbu l-mulej biex tibgħat fuqna l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex aħna wkoll nkunu u nwettqu opri ta' qalb tajba nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla missier int tieba bla qies nitolbuk taħfer l-ebusija tal-qalb tagħna u tagħmlilna sinjal tal-imħabba li tidher mill-qalb ta' ibnek bi Kristu Siedna. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej jittalbu l-offerti li aħna fidili tiegħek qegħdin nagħmlulek fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija biex permezz tagħhom noġbuk u naqilgħu l-għajnuna tat-tieba tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira li nroddulek ħajr, insebħuk Missier Qaddis, għaliex il-Verġni Mqazza Marija li jissieħbet b'mod tal-għaġeb fil-misteru ta' dbatija għal morda li jitolbu il-ħarsin tagħha tiddi bħala sinjal ta' saħħa u tama mis-sema. Lil dawk li jħarsu lejja tagħtihom eżempju ta' ruħ marbuta għal kollox mar-rieda ta' Alla, kollha kemm hi xebħ ma' Kristu li fl-imħabba bla qis tiegħu għalina refa' fuqu il-mart kollu tagħna u tabba bin-niket tagħna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek mill-ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis tas-sewwient mulej
inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema qiegħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi.
danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Nitolbu. Issa li tqarbilna bis-sagrament tal-fidwa tal-ħajja, fiċ-ċokontana nitolbuk mulej biex bl-interċessjoni tal-Verġni Marija tal-fidwa li fil-ħnina tiegħek tajtilna bħala mittieba, atina il-ħeġġa u l-ħerqa biex naqdu il-misteru tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ngħidu flimkien it-tleta Vamrijiet lill-Omna Marija. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa
imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.